Il-kap nazzjonalista Bernard Grech der evidentament urtat għal min fil-Partit Nazzjonalista beda isemmi u jikkunsidra kandidati oħrajn minn floku għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. F'intervista ma' Sunday Times, Grech għadda sidnjal ċar li Roberta Mezzola li ma tistax tiġi toħodlu postu f'nofs leġislatura. Il-kap nazzjonalista kien ċar u għalila jekk trid oħroġ issa. Grech saħaq li l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista hija issa u mhix xi sentej oħra u lil min irid joħroġlu għan-nofs għandu jaqbad u jagħmel issa. Issa huwa ċans li wieħed jiġi għall-elezzjoni ta' kap, issa hemm elezzjoni ta' kap u min irid verament illi jmexxi dan il-partit u jaħseb li verament jista' jmexxi dan il-partit aħjar nistiednu jew nistidna li jiġi u jersa għal din l-elezzjoni ta' kap. Imkejjen fid-dar ċentrali għalulna li b'din id-dikjerazzjoni Grech irid jibża għal postu u jikkonsolidah għal leġislatura sħiħa fil-waqt li ċanfar u issa lin-nies li bdew jimbuttaw persuni oħrajn. Fost dawn kien hemm il-Viċi Kap Robert Arrigo li fil-waqt li qal li se jerfa' parti mir-responsabilità tat-telfa anke jekk ma kien involut f'xejn fil-kampanja huwa kien pront kiteb biex Mezzola tiġi lill-Partit Nazzjonalista. Fil-Kunsill Ġenerali tal-Ħadd, Bernard Grech għamilha ċara li l-Partit Nazzjonalista għandu jibqa' bih fit-tmum. Fi kliemu Grech waħħal f'kulħadd minn barra fih innifsu għat-telfa fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Talab ukoll biex f'dik li mistennija tkun telliqa waħdu jikseb il-fiduċja tal-Kunsillira li se jkunu biss huma li jivvutaw. Dan għax kif saħaq stess il-Partit Nazzjonalista huwa diġà maqsum biżżejjed. L-aħħar darba li kap nazzjonalista tellaq waħdu f'elezzjoni għall-ola kariga fil-Partit Nazzjonalista kien meta għamel dan Lorenz Gonzi fl-2012 fl-eqqel tal-ġlied u inkwiet intern li Gonzi kellu ma' Franco De Bono.